Fit-tieni kwart ta' din is-sena li jfisser bejn April u Ġunju kien hemm żieda ta' 1.2% fin-numru ta' persuni jaħdmu. Dan meta mqabbel mal-istess perjodu fis-sena 2013. B'hekk kien hemm 2126 persuna iktar b'impjieg. Dan għax fil-waqt li bejn April u Ġunju 2013 kien hemm 174,843 persuna f'impjieg, din is-sena kien hemm 176,969 persuna jaħdmu. L-ikbar żieda reġgħet kienet fin-nisa jaħdmu li minn 65,500 telgħu għal iktar minn 67,300. Dawk li jgħidu jridu jaħdmu ma kellhomx impjieg kienu 12,352 fis-sena 2013 u niżlu għal 10,942 din is-sena. Skont l-istatistika tal-NSO l-iktar kategorija ta' età fejn hemm nies attivi fid-dinja tax-xogħol hija dik ta' bejn il-25 u l-54 sena. Kważi 79% ta' persuni f'din il-kategorija għandhom impjieg. Skont dan l-istħarriġ is-salarju medju fl-istess perjodu kien ta' 16,192 euro, eskluż overtime u benefiċċji oħra.